Dan tmiem il-ġimgħa u l-aħħar ċans biex wieħed jiġbor id-dokumenti tal-vot għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali mill-assess tal-Pulizija fil-lokalitajiet hemm madwar Malta u Għawdex. Il-ġbir tal-voti mill-assess jista' jsir bis-salħat li ġej sas-sija ta' wara nofsinhar. Il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Lewis Gatt appella biex min għadu ma ġabarx il-vot jagħmel dan mill-aktar fis. Il-ħinijiet huma l-ġimgħa mit-8 sas-sija u 3 sa 9 ta' filgħaxija, is-sibt għadha s-sibt mit-8 ta' filgħodu sal-10 ta' billejl straight mingħajr waqfien u mbagħad il-ħadd l-aħħar ġurnata mit-8 ta' filgħodu sas-sija. Importanti li l-elettori jieħdu l-karta tal-identità magħhom u jistgħu jiġbru biss id-dokument tal-vot tagħhom. Matul il-jum tas-sibt se jivvutaw ukoll l-anzjani li jgħixu f'residenza ta' aktar minn 50 anzjan. Dawk l-anzjani li huma reġistrati fuq dik id-dar diġà dokument tal-vot qiegħed għand il-Kummissjoni sabiex ittihulhom dakinhar. Dawk l-anzjani li jirresiedu ġo dik id-dar imma l-indirizz għadu fid-dar fejn kienu joqogħdu qabel, il-Kummissjoni Elettorali ħadd tagħmel arranġamenti sabiex id-dokument tal-vot tagħhom jinġabar mill-assess ħadd tiġborhom il-Kummissjoni Elettorali u għada s-sibt il-Kummissjoni Elettorali stess ħadd tkun qiegħda tihulhom sabiex jivvutaw jeżerċitaw id-dritt tal-vot tagħhom ġo l-istess dar tal-anzjani. Is-Sur Gatt qal li jista' jagħti l-każ ukoll id-dokument tal-vot inġabbar minn xi qraba tal-anzjani. Importanti dak ir-relativ jieħu d-dokument tal-votazzjoni jew illum il-ġimgħa jew is-sibt filgħodu lill-anzjan sabiex ikun jista' jeżerċita d-dritt tiegħu u jivvota ġewwa d-dar tal-anzjani stess. Kull anzjan jista' jdaħħal xi karti miegħu biex jindika lill-assistent kummissarju elettorali x-xewqa tiegħu ta' kif irid jivvota għalkemm irid jindika b'sinjal lill-kandidati preferuti tiegħu. Ġewwa l-Kamra tal-Votazzjoni dawk li ħajtolbu l-għajnuna ovvjament ħajsibu l-għajnuna tal-ACs. L-ACs ħajkunu qed ituhom l-għajnuna sabiex jivvotaw, ovvjament ħajkunu waħedhom mal-ACs hemmhekk ġo dik il-Kamra u l-ACs ituhom l-għajnuna kollha u ovvjament ħajvvutawhom skont kif ikunu qed jindikawlhom l-anzjani stess. Appella biex kull min għandu xi problema nhar is-sibt li ġej fil-votazzjoni iċempel l-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista fuq 8007 2257. Intant is-sibt ukoll se ssir il-votazzjoni bikri għal dawk li se jkunu msefrin jew rikoverati fi sptar nhar l-elezzjoni. F'din il-votazzjoni jistgħu jivvutaw biss dawk li ffirmaw dokumentazzjoni ġuramentata mal-Kummissjoni Elettorali. Il-votazzjoni se ssir fis-sala tal-voti fin-Naxxar u fil-farm sperimentali fix-Xewkija Għawdex bejn is-7 ta' filgħodu u l-10 ta' filgħaxija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.